L-eks Ministru Jason Azzopardi qal li l-membri tal-Kabinett tal-Partit Nazzjonalista li ħadu żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa qatt ma kienu kommessi li jagħtuhom lura kollha. Wara jiem fejn deputati nazzjonalisti ħarbu l-mistoqsijiet ta' One News, id-dikjarazzjoni ta' Jason Azzopardi hija l-ewwel waħda li tikxef l-intenzjoni tad-deputati ta' Simon Busuttil li jżommu f'buthom mal-100,000 euro. Kull Ministru u Segretarju Parlamentari fl-aħħar Kabinett Nazzjonalista ħa 120,000 euro żieda. Iżda minn dawn ħalsu lura biss 20,000 euro, anke jekk taw impressjoni mod ieħor. Parti kbira minn din iż-żieda kienet frott id-deċiżjoni li ħadu biex jibdew jieħdu żewġ pagi, dik ta' Ministru u dik ta' membru parlamentari. Xi ħaġa li la kienet issir qabel l-aħħar elezzjoni u lanqas issir issa. Iktar minn hekk l-onorarja kienu ħadwa biż-żieda, jiġifieri ola minn tad-deputati l-oħra. Mal-ġurnal illum Jason Azzopardi qal li huma taw lura biss din id-differenza. Iżda aħna qatt ma konna kommessi li nagħtu l-onorarja lura, iddikjara Jason Azzopardi. Dikjarazzjoni li tikkuntrasta bil-kbir ma' dak li qal il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil qabel l-elezzjoni ġenerali li għaddiet. Dakinhar Simon Busuttil qal li nataw lura l-ħlasijiet kollha. Jiena infurmat illi ħlasijiet illi ttieħdu minħabba din il-kwistjoni tħallsu lura kollha sal-aħħar tas-sena illi għaddiet.